Mit-2-7 ta' frar iċ-ċertifikat tal-vaċċin validu mhux se jibqa' jkun mitlub b'mod obbligatorju biex tidħol f'ristoranti, snack bars u każini. Dan ħabbru d-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fil-Parlament it-3 filgħaxija fejn spjega kif ġimgħa wara mbagħad ir-rilaxx se jiġi estiż għal aktar postijiet. Mbagħad mill-ġimgħa ta' wara mill-14 ta' frar, inserta jum San Valentinu, mill-14 ta' frar ċertifikat ta' tilqim mhux se jibqa' obbligatorju anke għal bars, anke għal gyms, għal pools u għall spas, kif ukoll għas-cinemas u għat-teatri. Il-Ministru għas-Saħħa saħaq li dan ir-rilaxx jista' jsir minħabba li s-sitwazzjoni f'pajjiżna tinsab taħt kontroll u rrefera kif il-maġġoranza jew 3/4 tal-adulti f'Malta huma mlaqmin bid-doża tal-booster. Iċ-ċertifikat tal-vaċċin se jibqa' obbligatorju għall attivitajiet organizzati għan night clubs, għas-safar, għall-ispettaturi tal-attivitajiet sportivi u anke għall-istabbilimenti tal-lob. Id-Deputat Prim Ministru semma wkoll kif fil-jiem li ġejjin l-awtoritajiet se jiddiskutu l-organizzazzjoni tal-festi kif nafuhom tradizzjonalment. Din il-ġimgħa il-Prim Ministru jien ħankun qegħdin nintaqgħu mal-Għaqda Nazzjonali tal-Gażini tal-Banet u mbagħad ma' stakeholders oħrajn inkluż mal-Kurja biex flimkien nanalizzaw, nerġgħu b'mod ċjentifiku il-fatti u l-fatturi li jrid ikun hemm in place biex inkunu nistgħu nerġgħu ikollna l-festi b'mod li huwa sikura għal kulħadd. Ix-xewqa tagħna hi li l-festi tas-sajf ikunu jistgħu jsiru. L-indikazzjonijiet mhumiex ħżiena imma sa issa għadhom indikazzjonijiet. Fid-diskors tiegħu fil-Parlament id-Deputat Prim Ministru semma l-investiment massiġġ li l-Gvern Malti wettaq sabiex jipproteġi saħħet il-poplu Malti u Awċi fost dawn hemm il-miljuni euro li ġew investiti fuq il-vaċċin. Fil-fatt nhar il-ħamis li ġej Malta se tilqa' lill-Kummissarju Ewropew għas-Saħħa li se tkun tista' tara s-suċċess li kellu pajjiżna fil-programm ta' vaċċinazzjoni. Il-ħamis ta' din il-ġimgħa il-Kummissarju tas-Saħħa tal-Unjoni Ewropea Stella Kyriakides ħad tiġi Malta, ħad tkun qiegħda Malta, propju biex taraf, biex tagħti s-sinjal illi il-programm tal-vaċċin tal-booster ġewwa Malta kien wieħed mill-akbar suċċessi fl-Ewropa kollha u għandu jitqies bħala każ ta' best practice. Ħad tkun qiegħda Malta biex teknoloġija waħda, Kummissarju tas-Saħħa Ewropea. Intant l-awtoritajiet tas-saħħa bħalissa qed jiddiskutu wkoll sabiex min-nofs jew l-aħħar ta' frar ikun hemm tibdil fil-liġi tal-kwarantina. Chris Fearn spjega li l-indikazzjoni hija li jonqos iż-żmien ta' kwarantina għal kategorija ta' nies.